Fil-programm tal-lum ħankunu qegħdin nagħmlu studju mill-paraxa li jmiss u li jisimha Vajetzej. Vajetzej illi tfisser u ħareġ jew inkella u wasal. Għaliex għax ħad titkellem fuq Ġakob li issa telaq minn darhom u missieru u wasal f'dan il-post partikolari li ħanitkellmu fuqu. Ħankunu qed nagħmlu studju mill-paraxa li tibda mill-Ġenesi kapitlu 28 vers 10 sa kapitlu 32 vers 3. B'kollox dina il-paraxa fija bej wieħed uħor 17 punt. Bħalma dejjem nidulkom m'għandniex kien biżżejjed biex noqogħdu nduru l-punti kollha f'dan il-programm, imma għal daqstant ikonna fuq ix nitkellmu anke snin oħra meta sena wara sena nkunu qed nerġgħu ngħaddu dan il-passaġġ ta' paraxa. Illum żgur li ħanitkellmu fuq żewġ punti minn daw 17 li huma partikolari. Fil-fatt ħanibdew bl-ewwel punt, u allura ħnibdew minn Ġenesi kapitlu 28 vers 10 fejn naraw il-Ġakob issa li telaq mingħand ommu missieru għaliex ma ninsewx li ommu semat il-Esaw jgħid il-ħuħ Esaw jgħid il-isma' irid joqtlu. U allura ommu għal-tlub dan u għenitu biex kun jista' jitlaq. U naraw Ġakob jitlaq issa u allura wasal f'dan post partikolari, post interessanti fej fih kellu anke il-ħolma tal-famuż sellun li fil-fatt ħanitkellmu fuqu waqt din il-paraxa. Ejja ħanibdew minn Ġenesi 28 versi 10 sa 17. U Ġakob ħareġ minn Birsaba u telaq lej Ħaran. Birsaba tfisser il-post tas-seba' tibjar. Bir u saba, l-kelma saba tfisser seba'. Għalhekk nafu li l-kelma Birsaba tfisser seba' tibjar. U Ġakob ħareġ minn Birsaba u telaq lejn Ħaran. U wasal f'post sagru u waqaf biex jgħaddi l-lejl għax ix-xemx kienet niżlet. U ħa waħda mill-ħaġa li kien hemm u għamilha mħadda għal rasu u raqat f'dak il-post sagru. Għawek interessanti nsemmu żewġ punti wieħed ħanitkellmu fuq u l-oħra inħallu għalikom biex tidħlu tfittxu fuq l-internet u taraw fejn jista' jwassalkom dawn it-tfittxija tagħkom din ir-riċerka li tkunu qed tagħmlu waqt l-istudju. Interessanti li qed naraw hawnhekk illi vers 11 jgħidilna li kien qiegħed f'post sagru għal darbtejn. Interessanti għax dan għadu kif jasal fih Ġakob, kif nafu li huwa sagru. U ħanitkellmu anke fuq dan ftit aktar il-qoddim f'dan il-programm. It-tieni punt li rrid insemmilkom u li mhux ħanitkellmu fuq ma fitxu intom, il-famuża ġebla li fuqha imtett u raqad Ġakob illi hemm studji kbar fuq l-internet ta' anke fejn jista' jkun qiegħda illum permezz li inġarret minn Ġeremija. Nħeġġiġkom daw l-istudji tagħmluhom għax huma studji li jiftħulkom ħafna bibien fejn timmirħu, fejn tistudjaw, fejn tagħmlu riċerki tagħkom u għaldaqstant tikbru ħafna aktar fil-kelma tal-mulej. Vers 12. U ħolom. U ra sellun wieqaf fl-art bil-quċċata tiegħu fis-sema u beda jara ranġli tal-għajn u niżlin miegħu. U lemaħ il-mulej wieqaf ħdejh u dan qallu: Jien il-mulej, Alla ta' Abraham missierek u Alla ta' Iżak. L-art li jintriqet fuqha lilek nagħtijaw lil niesek u jkun nisleb bħat-trab tal-art u int għad tinferex lejn il-ponent, lejn il-vant, lejn it-tramuntana u lejn in-nofsinhar u jitbirku biku bin-nisel tiegħek it-trubijiet kollha tal-art. Arani jiena miegħek, inħarsek kull fejn tmur u nerġa' nġibek f'din l-art. Għax jien ma nitilqekx qabel ma ntemm kull ma qatlek. Imbagħad stembaħ Ġakob mir-raqda tiegħu qal: tassew hawn Alla f'dan il-post u jiena ma ntbaħx. U Beżaw qal: kemmu dal-biża dal-post sagru? Dan mhux ħlief dar Alla u dan bib ismewit. Hawnhekk qed naraw il-profezija fejn Alla qed jgħidlu Ġakob illi ħadd tkun inferrex mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Hawnhekk qed naraw allura l-profezija Alla diġà qed taħabbar li isma' il-poplu tiegħi se jkun eżiljat. Se jkollu jitlaq minn Iżrael u ħajinferex mad-dinja kollha. Malla qed jgħidlu li ma nistrieħx qabel intemm nagħmel ma nitilqekx qabel intemm nagħmel dak li għadlek. Jiġifieri ħaneqpa' miegħek sakemm mhux biss in-nies jinferxu
mad-dinja kollha imma anke sakemm jerġgħu jiġu lura jien inkun għadni qiegħed miegħek. Inwettaq dak li qed ngħidlek. U dan huwa żmien li qed naraw ħiseħ illum in-nies li qed iqumu għal dak insejħulu aħna talim messjaniku ebrajku fejn qed nerġgħu bħalna ta' missjanik Malta immorru nesperjenzaw ngħixu it-talim li kien jgħallem Kristu li kien jgħix Kristu fil-fatt. Dejjem insommu f'moħħna illi dara qed nagħmluh permezz ta' l-Ispiritu Santu permezz ta' Sidna Jexua il-Messija li huwa s-Sid u s-Salvatur tagħna. X'qed naraw f'dan il-passaġġ li għadna kif rajna, mek inħarsu lejh mill-lenti letterali naraw xi punti li huma ovvji, ħalli mbagħad nitkellmu fuq affarijiet li forsi ma nkunux qed naraw fil-passaġġ imma qegħdin hemm. Li huwa ovvju żgur qed naraw li l-Ġakob joħloq bis-sellun bl-anġli fuqu, dan is-sellun Ġakob qed jarah imiss mal-art u qed imiss mas-sema, l-anġli telin u niżlin fuq dan is-sellun u fit-tarf fuq net hemm Alla u naraw Alla qed imessaġġ il-Ġakob li kien sejret l-art hawnhekk qed jerġa' Alla jagħmel il-weda ma' Ġakob l-istess weda li jagħmel ma' Abram fejn qed jgħidlu din l-art inti ħatiredi, din l-art ħatkun fejn il-poplu tiegħi ħajammal. Imma l-poplu tiegħi ħajkun mifrux mal-erba' tirjieħ tad-dinja imma jiena neqpa' miegħek sakemm kulħadd jerġa' jiġi lura. 12 tribu ta' Iżrael il-poplu tal-Alla jerġa' jingħaqad bħala poplu wieħed, Alla wieħed, poplu wieħed taħt liġi waħda. Żgur li dan mhux l-uniku messaġġ li nsibu f'dan il-passaġġ. Għaliex bħalma għedna sissa konna qed naraw dak li huwa literali, dak li għajnejna qed jaraw f'dan il-passaġġ. Issa ħanitkellmu naqra fuq dak li joħroġ mill-istudju li jsir f'dan il-passaġġ. U għaldaqstant bħal dejjem irridu nagħmlu nikkomparaw l-iskrittura li Alla ma tgħid xi ħaġa ma jgħidix sempliċement f'post wieħed fil-Bibja u biex naraw allura kif nistgħu inqablu nikkomparaw dak li qed ngħidu ma' skrittura oħra ejja niftħu l-Bibji tagħna fi Ġwanni ħbib tiegħi il-Vanġelu ta' Ġwanni l-ewwel kapitlu ta' Ġwanni u ħanaqraw minn versi 44 sa 51. U Ġwanni l-ewwel kapitlu 44 sa 51 jaqra hekk. Filippu sab lil Natanjel u qallu: Sibna lil dak li fuqu kitbu Mose fil-liġi u l-profeti fil-kotba tagħhom. Jaxxua minn Nazaret, bin Giuseppi. Qallu Natanjel: Tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret? Ejja wara wieġbu Filippu. Meta Jaxxua ra lil Natanjel li saqleh, qala lih: Ara, dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem. Ma hemm ebda erq fih. Natanjel staqsih: Kif sirt tafni? U Jaxxua wieġbu: Rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbi, qallu Natanjel, int l-iben Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Jaxxua wieġbu: Hija temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Għad tara ħwejjeġ akbar minn daw. U żied jgħidlu: tassew ngħidilkom, għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli tal-Alla telejn u niżlin fuq bejn il-bniedem. Hawnhekk x'qed naraw? Qed naraw il-Jaxxua jirrevela lilu nnifsu bħala dak is-sellun li wassalna għand Alla. X'kien qed jara Ġakob? Ġakob kien qed jara sellun bl-anġli fuq u telajn u niżlin għand Alla. X'qed jgħid Jaxxua hawnhekk lil Natanjel? Qallu inti qed taraw is-sema miftuħa u l-anġli telajn u niżlin fuq bejn il-bniedem. Jiġifieri dak is-sellun li ħolom bih illi ra fil-ħolma Ġakob huwa Jaxxua. Jaxxua jirrappreżenta dak is-sellun. Dak is-sellun jirrappreżenta lil Jaxxua. Ħanaraw lura l-Ġakob naraw li fil-rakkont li qrajna Ġakob bħal Natanjel
waqt li raqatu kellu din il-ħolma spiċċa biex irċiva revelazzjoni qawwija ta' min hu Alla. X'inqam mill-ħolma Ġakob kien jaf illa Alla issa b'mod differenti. Araw x'qal Ġakob wara li qam mill-ħolma u fil-fatt jiddikjara li kien qed jifhem affarijiet li ma kienx jafhom qabel. Ġenesi kapitlu 28 vers 16 jgħid hekk ara. Imbagħad stembaħ Ġakob mir-raqda tiegħu u qal tassew hawn Alla f'dan il-post u jien ma ntbaħħx. Ma kienx jaf li hemm Alla qabel raqat, imma wara l-ħolma sar jaf li dak il-post kien sagru għaliex kien hemm Alla fih. Interessanti, ħanadulkom ukoll għal xiex dalwaqt. Il-fatt li l-post huwa sagru għaliex huwa l-istess post u fuq dan qed nippreparawlkom programm. Huwa l-istess post fejn Alla iltaqa' ma' Abram. Huwa l-istess post fejn Mosè tela biex iqim illa Alla ma' Iżak meta kien se joffri lil Iżak. Huwa l-istess post fejn David xtara il-qija li semmejna fi programmi oħra, l-andar li xtara David biex seta' fuq jinbena t-tempju tal-Alla u allura dan huwa l-istess post fejn fuqu Salamun bena it-tempju tal-Alla. Illa għaliex bħalma diġà semmejna u nerġgħu nsemmulkom u anke fi programmi oħra, dan il-post huwa il-post li Alla dejjem għażel biex jiltaqa' mal-bniedem. Dejjem dan il-post. Dejjem fih. Bħalma diġà qednilkom fi programm ieħor, illum f'dan il-post hemm dik li nsejħula l-Golden Dome, il-Moskeja tal-Musulmani ġewwa Ġerusalemm. Imma dan huwa anke bil-Moskeja f'dan il-post xorta dan huwa post qaddis. Nitkellmu fuq programmi ieħor, ħankomplu bil-paraxa tagħna. Mela x'qed naraw li dan il-post huwa importanti għax dejjem Alla għażel dan il-post sabiex fih jiltaqa' mal-bniedem. U hemmhekk kien qiegħed rieqed Ġakob fl-istess post. Allura x'qed naraw? Qed naraw konnessjoni bejn is-sellun u Jaxua u l-erf spiritwali li wassalna għand Alla. Li wassalna biex narfu minnu Alla. Dak is-sellun permezz tiegħu narfu minnu Alla. Qed ngħidu minnu s-sellun, is-sellun huwa Jaxua u permezz ta' Jaxua narfu minnu Alla. Imma ma ninsewx ukoll aħna ġdejjem ngħidu ġdejjem nagħmlu li Jaxua huwa il-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Jaxua huwa it-Torah, l-istess Torah li hawn miktuba f'dan il-ktieb fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè, dak huwa Jaxua huwa dawk il-5 kotba magħmul bniedem. Il-kelma tal-Alla. Mela x'qed ngħidu hija il-kelma tal-Alla li titwasslek biex tara fil-Alla. U kemm hu veru dan? Huwa veru għal kull min jistudja l-Bibja, aħna nafu li huma ħafna dawk il-Kristjani, hemm Kristjani li ma jaqrawx il-Bibja. Huma Kristjani, imma jafuh il-Alla bħalma jafuh dawk li jaqraw il-Bibja, dawk li jistudjaw il-Bibja, mhux biss taqraħa. Min verament jistudja l-Bibja jaf illum il-ġurnata minnu Alla, għandu għarfin ta' minnu Alla. Għaliex dak is-sellum jirrappreżenta il-kelma tal-Alla. Illum il-ġurnata huwa Jaxua permezz tal-Ispiritu Santu li għammar fina li jarrafna. Itina l-arfin ta' minnu Alla. Imma biex tkun taf minnu Alla dejjem trid taqra il-kelma tiegħu. Mingħajr ma taqra l-kelma tiegħu ma tista' qatt inti issir taf min huwa Alla. Ejja ħalli nkomplu naraw xiktar tgħidilna din il-paraxa. Qed naraw ukoll li f'dana is-sellun hemm l-anġli telgħin u niżlin, telgħin u niżlin. X'qed jagħmlu għalfejn telgħin, għalfejn niżlin. U hawnhekk qed naraw li wara tarġa nitilgħu dan is-sellun u naslu biex ikollna għarfien ta' min huwa Alla l-Missier. Il-moment li għandek l-arfin ta' minnu Alla l-Missier mhijiex xi ħaġa li inti żżomma ġa fik imma terġa' tinżel dak is-sellum u l-moment li ġejt fid-dinja bħalma qalilna Jaxua stess qalilna intom id-dawl tad-dinja.
Intom tidu twaslu l-messaġġ, ma issa jekk inti għandek għarfien ta' Alla minnu permezz tal-Iskrittura, inti dak l-għarfien trid twaslu lil ħutek, il-kredenti l-oħra. Dan huwa l-istess messaġġ araw il-konnessjoni bejn is-sellun u l-għarfien tal-kelma, l-għarfien ta' minnu Alla u Jaxua. Dan huwa l-istess ħaġa li Jaxua batna nagħmlu. Għallinna morru mad-dinja kollha u xandru l-bxara tajba. Issa għandek l-għarfien ta' minnu Alla, xandar minnu Alla, wassal il-messaġġ. Dik hija il-ħolma li Ġakob kien qed joħlom, kien qed jara. U x'jallimna dan allura x'qed naraw s'issa? Ħalli nkunu nistgħu ngħaddu anke għat-tieni punt li huwa interessanti wkoll. S'issa qed naraw li s-sellun huwa Jaxua, is-sellun huwa it-Tora, Jaxua huwa it-Tora magħmul bniedem. L-istess ħaġa. Imma qed naraw li s-sellun huwa tip, is-sellun x'huwa huwa tip ta' Messija x'kien qed jaqgħad, kien qed jaqgħad l-art mas-sema. Dak li kien qed jagħmel is-sellun, x'kien xogħlu s-sellun? Imisma l-art u jmisma s-sema. Din-naħa kien hawn in-naħa t'isfel kien hawn Ġakob, in-naħa ta' fuq kien hemm Alla l-Missier. L-istess Jaxua. Jaxua huwa dak is-sellun bejnietna bejn l-art u s-sema. Jaxua huwa dak li jressaq lilna quddiem Alla l-Missier. Qed taraw it-tipoloġija kemm sabiħa. U kif qed ngħidu, is-sellun titilgħu skala u l-istess it-Tora. T-Tora hija xi ħaġa li ġiet Alla, hija xi ħaġa li titgħallem ftit bil-mod mhix xi ħaġa li tista' titgħallem f'jumej, f'ġimgħa, f'sena, li l-istess bħall-iskola. Inti ma tibdix tmur l-iskola u ssir avukat wara jumej, imma trid tistudja. Biex tilħaq tabib trid tistudja, biex tiddaħħal l-għarfien ġo moħħok trid tistudja, tarġa' wara tarġa'. L-istess is-sellun. U dan huwa dak li Jaxua jagħmel fina kuljum meta aħna jekk verament aħna nersqu lejh u nistudjaw il-kelma tiegħu. Ngħaddu issa għat-tieni punt li huwa punt importanti wkoll. U fit-tieni punt ħanitkellmu fuq kif naraw il-Ġakob issa qed jaħrab minn fejn kien joqgħod mid-dar tiegħu u kien qed jaħrab minħabba Esaw. U allura l kellu jaħrab mid-dar tiegħu x'inhi l-kelma li nużaw biex ngħidu fejn qiegħed issa Ġakob. Ġakob kien qiegħed eżiljat. Kien fl-eżilju. X'inhu l-eżilju? L-eżilju huwa post fejn inti jkollok tmur tgħix għax ma tistax tgħix ġewwa pajjiżek. Min ikun eżiljat dak li jfisser ma jistax jgħix ġewwa pajjiż, allura ikollu jmur jgħix x'imkien ieħor il-bogħod mingħajr twelidu. L-istess naraw il-Ġakob jagħmel hawnhekk allura kellu jaħrab minħabba Esaw kien sforzat jitlaq minn pajjiżu minn daru u jmur jgħix x'imkien ieħor u qed narawh s'issa wasal f'dana il-post sagru. X'inhu s-sabiħ ta' dina l-istorja f'dan il-każ li Ġakob qed jgħix ġewwa l-eżilju. Illa għaliex fl-eżilju ħbib tiegħi naraw il-poplu tal-Alla jinbena. Fl-eżilju il-bogħod minn pajjiżu Ġakob beda il-familja tiegħu. Minn hemmhekk mill-eżilju ta' Ġakob bdew 12 il-tribu ta' Iżrael. L-istess ħaġa llum. Aħna li nappartjenu minn Iżrael, aħna li bħala siġra salvaġġa imlaqma mas siġra naturali qegħdin mferxin mad-dinja kollha, aħna fl-eżilju qegħdin sakemm Alla jiġborna f'Iżrael bħala poplu wieħed, jiġifieri s'issa m'għadniex poplu wieħed, s'issa għadna mifruxin. Ħadd ma jaf minhu milli ma tribu ġej, imma il-mulej qed tkellem ħafna nies u ħafna qed jaslu għar-revelazzjoni ta' isma' aħna qegħdin fl-eżilju l-mulej qed isejħilna lura. Allura qed naraw kif anke fl-eżilju aħna il-poplu tal-Alla l-Assembleja ta' Iżrael fl-eżilju qed tinbena bħala familja. Interessanti ħafna dan il-punt. Fl-eżilju il-poplu tal-Alla qed isib il-verità. Fl-eżilju l-poplu tal-Alla x'qed jiskopri? Qed jiskopri t-Tora, qed jiskopri l-liġi, qed jiskopri l-istruzzjonijiet tal-Alla. Alla għalinna ħadd tmorru eżiljati f'mad-dinja kollha u ħajkolkom tagħmlu bħalma jagħmlu l-pagani tiċċelebraw il-festi tagħhom qednilkom biżżejjed fuq dan il-programm f'dawn l-affarijiet.
Imma illum ħafna nies qed jiskopru l-verità, ħafna nies illum qed jiskopru l-istruzzjonijiet tal-Alla, l-liġi tal-Alla, it-Torà ta' Alla. U għax qed jiskopru dan l-affarijiet ma jirdux jafu bil-festi pagani tad-dinja. U għax qed naraw, waqt li qegħdin fl-eżilju, qed insiru nafu l-Alla, l-istess bħal Ġakob. Meta kellu revelazzjoni ta' Alla Ġakob? Meta kien qiegħed fl-eżilju. Riqed flat, brasu fuq ġebla. Ma kienx qed id-dar fil-komdità ta' daru. Le, fl-eżilju. Fl-eżilju Alla jużah biex aħna narfuh u nersqu aktar leħ. Ma ninsewx illi bħala poplu Ebrew, Alla bena dan il-poplu mill-eżilju fl-Eġittu. Anke bħala poplu Ebrew. Min fejn ħareġ? Min l-Eġittu. Fejn kien qiegħed l-Eġittu? Kien eżiljat. Ma kienux qed jgħixu fartom. Il-poplu tal-Alla kien qiegħed fl-eżilju. Kien fl-iskjavitu. Fl-iskjavitu ma kienx ilu wisq. Imma fl-eżilju kien ilu madwar 400 sena. U f'dawk l-400 sena kien hemm skop għalfejn kienu qegħdin ħbib tiegħi ta' Alla ma tafax il-poplu hemmhekk, dan nitkellmu fuq meta naslu rieħ. Ma tafax il-poplu hemm biex imut biex jintilef, fl-eżilju il-poplu kien qed jiġi preservat. Li kieku l-poplu ma marx l-Eġittu kien jinfirex u jintelef kollox. Imma Alla waqt li kienu fl-Eġittu fl-eżilju kien qed jippreservhom. L-istess bħalma qed jagħmel magħna. Qegħdin fl-eżilju qed jippreservana. Bħal Ġakob bħalissa qed inqumu mir-raqda tagħna u qed ngħidu u nsiru nafu lil Alla aktar. Bħal Ġakob. Ejja nkomplu. Ma ninsawx li Ġakob kien jammar fit-tienet tgħidilna l-kelma waqt li hu Esaw rajna fil-paraxaq ta' qabel illi kien kaċċatur. X'jiġifieri kien jammar fit-tienet? Kien bniedem illi kien jgħix id-dar waqt li kien jgħix id-dar nafu li Sem, it-tifel ta' Noè kien jgħallmu l-liġi l-istruzzjonijiet tal-Alla. Mela allura diġà nafu li Ġakob kien jaf l-istruzzjonijiet tal-Alla. Imma dan ma kienx biżżejjed. Huwa sabiħ li tkun taf xi tgħid il-kelma tal-Alla, imma kellu jitlaq minn daru, kellu jmur ġo l-eżilju, kellu jgħix fl-eżilju sabiex jitgħallem jibni l-familja tiegħu. U l-istess qed nagħmlu aħna waqt li qegħdin eżiljati mad-dinja kollha aħna qed nitgħallmu nibnew bejnietna l-familja ta' Alla. U dan jorina wkoll li titgħallem il-kelma tal-Alla huwa tajjeb, imma mhux biss trid taġġixxi fuqha. Inut li noqgħod ngħid jiena Kristjan, inut li noqgħod nagħmel studji fuq il-kmandamenti, jekk imbagħad noqgħod ngħid isma' raba' kmandament m'għadux xogħol, il-liġi tal-Alla ma tixtod, il-liġi tal-Alla llum ma tnix taħta. Inti trid mhux biss tistudja, imma anki twettaq l-istruzzjonijiet li Alla jtik. U għalhekk naraw kif fl-eżilju aħna niġu flimkien bħala poplu wieħed. Interessanti ħafna ħbib tiegħi. Dawn huma affarijiet illi forsi aħna ma naħsbux fuqhom għaliex aħna malmin illi meta tiġi l-persekuzzjoni, meta tiġi tribolazzjoni, ħafna jgħalmu talim, jiddispjaċini ngħidilhom qarraq, talim qarrieq, jgħalmu illi ħan inħatfu mujqpa bis-srażiena fid-dinja. Il-kelma tal-Alla ma tgħidx hekk, anzi, il-kelma tal-Alla tgħid illi waqt dawn iż-żminijiet aħna rridu nġu pressati. U kif xiġifieri nġu pressati? Meta inti tippressa ħanajdok iż-żebbuġ biex tagħmel iż-żejt, ma tippressax żebbuġa, titfa' ammont ta' żebbuġ u tippresshom kollha f'daqqa. X'joħroġ meta niġu pressati, issa ma neqpawx aħna individwi, imma nispiċċaw meta inti tasal iż-żebbuġ jispiċċa ċappa ħaġa waħda u hekk jiġri lilna meta nkunu għaddejjin mill-persekuzzjoni, meta tiġi tribolazzjoni, meta ħaniġu imjasrin, meta ħajasruna, aħna waqt li qed jasruna niġu ħaġa waħda, wieħed jgħin il-ieħor, wieħed jibni l-ieħor u mhux nitilqu niġru. Ejja ħankomplu. Kif qedtilkom Iżrael ma ġiex mibgħut fl-eżilju biex jintilef, iżda Iżrael ġewwa l-Eġittu kien miżruh. Kien miżruh biex meta jsir il-waqt ikun il-poplu tal-Alla. U hekk ħarġu miljuni ta' nies minn hemm. Bħala l-poplu Ebrew li ħarġu Mosè. U l-istess ħaġa aħna llum. Aħna llum qegħdin mifruxin mad-dinja kollha. Qegħdin Alla żerana mad-dinja kollha. U x'jiġri meta inti tiżra? Għal min jifhem fir-raba jaf li meta inti tiżra
ħataħsad ħafna aktar mill-Iżrajl u dak li qed jiġri llum. Alla ferex il-poplu mad-dinja kollha inżela tant imma l-ħsar huwa ħafna ikbar. U x'qed naraw illum? Qed naraw dak li aħna nsejħulu the greater exodus. Qed naħsbu għal dak l-esodu ħafna akbar minn ta' Mosè. Illa li xax ħafna nies iktar milli marru ma' Mosè qed jersqu lejn Alla, qed jiskopru l-verità. Dan huwa żmien meta aħna niduru żmien fejn qed ninaqdu kollha flimkien bl-Ingliż hemm il-kelma big gathering. Il-poplu tal-Alla qed jingħaqad wieħed mal-ieħor. Mad-dinja kollha hemm gruppi bħal huma Messjanik Malta. Illi meta nikkomunikaw flimkien neqgħu mistaġbin Alla kif qed jaħdem permezz ta' daw il-gruppi. Kemm hawn nies li qed jarfu l-verità issa qed jersqu lejn il-mulej. Ella lix għax qegħdin fl-eżilju u fl-eżilju qed ngħidu li Alla jibni il-poplu tiegħu. Ara xejdinna fil-ktib tad-Deuteronomju, aħna naraw xejn ktib tad-Deuteronomju, kapitlu 30 u nibdew minn vers 1 Deuteronomju 30. Deuteronomju 30 vers 1 u jaqra hekk. Meta jkunu ġew fuqek dawn il-ħwejjex kollha, dawn il-barkiet u s-saħtiet li qedlek quddiemek u int kunt dħalt fik innifsek fost il-ġnus fejn ikun ittirufnak il-mulej Alla tiegħek. Mela x'qed naraw? Qed naraw li Alla stess kien li tefaq il-popli. Il-poplu tiegħu fost il-popli inferxu stess qed jgħid tara u int kunt dħalt fik innifsek fost il-ġnus fejn ikun ittirufnak il-mulej Alla tiegħek. Imma waqt li għatem, waqt li qed tesperjenza s-saħtiet li Alla qal jiġu fuqna għaliex qed ngħixu f'nofs il-pagani u ħafna anke jekk imsejħa kredenti, ħafna Kristjani għadhom imkaxkra jiċċelebraw festi pagani tad-dinja. Il-dinja kaxkrithom xorta magħha kemm ma jafux bekk ngħidu li hemm qarqa. Imma Alla qed jgħid meta mbagħad tidħol fik innifsek, meta tinduna li m'intix qed tasal imkien u tibda tistaqsi u l-mulej jirrispondik u jkellmek u mbagħad tibda taħseb fuq Alla. X'jiġri? X'jiġri mbagħad kien inti tibda taħseb u tistaqsi fuq Alla. Inkomplu. Deuteronomju kapitlu 30 versi 2 u 3. U terġa' lura għand il-mulej Alla tiegħek u tisma' minn kliemu kull ma qed nordnalek illum u inti u wliedek b'qalbek kollha u bruħek kollha. Mela x'qed jgħid il-mulej? Qed jgħid meta inti issa f'nofs il-pagani eżiljat fid-dinja. Terġa' tibda taħseb fuq Alla. U tiddeċiedi li tibda tagħmel dak li qed nordalek illum fuq x'kien qed jitkellem fuq il-liġi tiegħu ħbib tiegħi ta'. Hawnhekk Alla qed jitkellem Mosè qed ikellem il-poplu fuq il-liġi tiegħu. Ftakru li di l-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 30 huwa ftit żmien qabel il-mowta ta' Mosè. Mosè qed jipprepara l-poplu. U qed jgħidilhom x'intkunu mferxin mad-dinja kollha fl-eżilju u mbagħad terġu tiskopru u tarfu minn l-mulej u tiddeċidu li timxu mal-liġi tiegħu mal-istruzzjoni tiegħu mat-tora tiegħu. Vers 30, imbagħad il-mulej Alla tiegħek iħenna lik u jbiddillek xortik u jerġa' jiġbrok minn fost il-ġnus kollha li jkun xerdek f'nofshom il-mulej Alla tiegħek. Xi jfisser da? Alla stess qed jgħidilna meta intom tibdlu qalbkom meta intom ma teqpawx iżommu qalbkom jibsa daqs il-ġebel. Meta intom terġu dduru lejja u tiddeċidu li timxu. Mal-kelma tiegħi jien nerġa' niġborkom bħala poplu wieħed. Xi jfisser dan? Jfisser li ħammorru kollha ngħixu ġo Iżrael? Fiżikalment le. Imma ngħixu ġo Iżrael spiritwali. Aħna bħalma diġà qedtilkom siġra salvaġġa imlaqma ma' siġra naturali. Aħna xorta nissejħu Iżrael. Aħna ta' Messjanik Malta ma nsejħux lilna nfusna knisja. M'aħniex knisja. Il-knisja hija kelma li permezz tagħha ħafna huma mqarqin. Il-kelma hija assembleja. Alla dejjem kellem mill-assembleja ta' Iżrael. Il-kelma knisja hija xi ħaġa moderna li tirrifletti l-kelma assembleja. Imma ma jfissirx li xi knisja, la kattolika, la evanġelika, la ixini, l-ebda knisja qatt ma ħadet post il-poplu tal-Alla li huwa Iżrael.
Inti ma tix tkun imlaqqam mal-Knisja Kattolika, inti ma tix tkun imlaqqam mal-Knisja Evanġelika, inti trid tkun imlaqqam mal-poplu talla, Iżrael. Minn hemmhekk irid titlaq l-istudju tiegħek bit-tiegħi. Ejja ħa naraw x'ikkompli jgħidilna. Qed jgħidilna illi bħalma anke qed taraw miktub warajja, ikollna Alla wieħed, inkunu poplu wieħed u jkollna liġi waħda. X'in dik il-liġi? It-Tora, dik li ħafna llum qed jgħidu le dik m'għadniex taħta. Kemm ħajkunu sorpriż dawn in-nies? Meta jerġa' jiġi Jaxua u jibda jgħallimna t-Tora, x'ħajdulu? Ħajdulu int legalist, int legalista ħajdulu għax l-emnek għalun intom legalisti, għax timxu mal-liġi talla. Le, nimxu mal-liġi tal-pajis, jek namlu sew, Ejja ħankomplu. Deuteronomju kapitlu 30-4. Imqarjek li t-turufnati tiegħek ikunu fit-truf ismawit, minn hemm jiġbrok il-mulej Alla tiegħek u minn hemm jieħdok għax qed jgħid Alla. Tkun fejn tkun mifrux. Jien nerġa' nġibek lura. U jġibek il-mulej Alla tiegħek fl-art li wirtu mis-sirjietek u int toħodha jagħmillek il-ġid u jkattrek aktar minn mis-sirjietek. Nafu li dina hija profezija futuristika il għaliex x'jgħid Salm 37 vers 11. Araw x'jgħid, il-ġwejdin qatt jirtu l-art. Il-ġwejdin mhux se jinħatfu u jitilqu minn din l-art u jibqa' ħżiena. Skont Salm, skont David, Salm 37 vers 11, il-ġwejdin qatt jirtu l-art. The meek shall inherit the earth. Mhux il-ħżiena. Ħajnin minnu mal-ħajnin, daw ta' qalbhom ħelwa. Għaliex qalbhom ħelwa? Ma se jirtu l-art, għaliex għandhom qalbhom ħelwa? Għax jimxu mal-kelma talla, għax iżommu t-Tora, iżommu l-paċi ma' kulħadd. U biex inkunu parti minn din il-frazzija, biex inkunu parti minn din il-weda ħbib tiegħi, irridu l-ewwel nitilgħu dak is-sellun. Tarġa', ma nistgħux naġlu, tarġa'. Irridu nitilgħu dan is-sellun, irridu nistudjaw il-kelma talla u mhux biss nistudjaw, irridu anke naġġixxu fuq dak li qed naqraw. Inutli noqogħdu bil-qiegħda nisimgħu predikatur, nisimgħu għallim, inutli noqogħdu nagħmlu jdejna ngħidu Amen, Alleluja. Meta ma nagħmlux dak li hemm miktub fil-kelma talla. Mhux dak li qed nisimgħu jiġi pritkat, tax ħafna drabi dak li jiġi pritkat huwa x'jallem il-bniedem u mhuwiex kongrugenti mal-kelma talla. Il-kelma talla ma tgħidx il-liġi talla ma tixtot, il-kelma talla ma tgħidx li Kristu waqqa l-liġi, anzi Kristu saħħaħ il-liġi, pjuttost tagħmel aktar gravi. Għax jekk Kristu stess għalinna anki biex tagħmel adulterju, mhux biss tmur ma' mara, imma anki jekk taħseb fuqha, anki jekk inti miżżewweġ u taħseb fuq mara oħra qed twettaq adulterju. Mela mhux waqqa l-liġi Kristu kompla saħħaħa, hemm ħafna iktar minn dan biex tkunu tafu fuq dawn l-affarijiet, inħeġġukom titlu fuq il-website tagħna messianicmalta.org u hemmhekk għandna tagħlim li jismu id-diskors tal-muntanja. U fih hemm tagħlim interessanti ta' kif dak li qed jgħid Jaxua marbut ma' dak li hemm miktub fit-Tora. Tkunu tafu li waqt dik id-diskors, waqt dik il-priedka, xi 3 kapitli sħaħ mill-Vanġelu, Jaxua kien qed jgħallem it-Tora lill-poplu, imkien ma kien qed jgħidulhom it-Tora ma dixton. Bħalma qed taraw ħbib tiegħi il-paraxa qed tgħidilna li rridu nitilgħu dak is-sellun, nistudjaw ġifieri l-kelma talla x'is-sellun huwa l-kelma talla, irridu nkunu nafu minnu Jaxua, x'Jaxua huwa l-kelma talla magħmul bniedem, permezz ta' dak is-sellun, permezz ta' Jaxua insiru nafu iktar lil Alla, ikonna rivelazzjoni ta' Alla bħalma kellu Ġakob. Imma mbagħad irridu nerġgħu ninżlu dak is-sellun u dik ir-revelazzjoni li aħna għandna issa inwassluha lill-oħrajn, nadduha lid-dinja. Nevanġelizzaw, immexxu il-kelma biex il-poplu talla jaraf minnu Alla u jerġa' jiġi lura malajr kemm jista' jkun. Qabel ikun tard wisq. Dak huwa l-massaġġ ta' din il-paraxa. Bħalma qedtilkom qegħdin fl-eżilju ma qegħdin nibnu l-familja. Waqt li qegħdin fl-eżilju Alla qed jibni l-poplu tiegħu.
Maħniex minsijin, Alla għalilna, sakemm niġborkom kollha neqpa' magħkom. Hekk qallu l-Ġakob, qallu ħanferxu l-poplu tiegħek imma neqpa' miegħek, jiġifieri anke mal-poplu tiegħek, sakemm dak li qed ngħid jien iseħħ. Ftakru illi it-tnax-il tribù jerġgħu lura u jsiru poplu wieħed hija dik xi ħaġa li Alla qal f'Ġeremija nagħmel b'qalbi kollha u b'saħħti kollha. Allum ħanifqu hawn sakemm narawkom fil-paraxa li jmiss ħbib tiegħi, infakkarkom illi aħna niltaqgħu nhar ta' Sibt fil-10 ta' filgħodu ġewwa t-Topaz Hotel Buġibba għal dawk li jixtiequ jkunu magħna sakemm narawkom fil-programm li jmiss insellmilkom. Xalom.